wasalna. Hello, mill-Italja. Xabaġen biex ġejna peress li qegħdin naqra grupp kbir. So ma tantx filmjajt issa li f'xi klip sawlem. Kellna delay ukoll, delay ta' nofsija. Ma msamħa nisa nerġa' mmur ħdej familti. Mor niklu, ma nafx għandi ftit nikol illum. Ma sibna ristorant 6 minuti l-bot minn hotel u se naraw. Okay. Ħanaraw il-mommi ġabitli xi affarijiet tal-basket. Budina. Da Christmas vlog. ġibti Christmas vlog? Għamiltu inti! Dik is-sorpriża kienet għamlet il-Christmas vlog il-mommi! Il-morning coffee biex nagħmel il-Christmas vlog jien. Da sa Cheryl naħseb u. Dil-pudina tan-nanna aħħanu bid-ġissa. Talas! Oh my god! Il-affarijiet! Xiktar, għal surprise. Din minn Madrid. Ta' Malta! Il-lallu, issa tiegħi fuq da santilek. Tabija, thank you! Insomma, mbagħad iktar galletti. Il-ladum tal-mejtin, tal-pistaccio, tal-bizbi. Il-lallu għamil bismi. Għalla kif għandi l-affom kolla, nisa għajja issa. Għajjanu bieċa pudina tal-nanna. Primo piatto tiegħi qabel la ġija. Minni ma l-pudina tal-nanna naħseb qabel ma ġejnaw. Bizin l-Olanda. Intulhom hello. Hello. Il-lallu sorpriża vera kienet ta' Christmas vlog, ma ġet nistennax bil-karazza għalt li jaw fil-fan għalt li għandek 2 surprises, waħda suqaw ikel u l-oħra le. Taf ġabet ilna bobil tal-Miliet ta' Malta. ġab dejti kol nin. Il-kem ħati kol għeri. Hello nis. Kilna u issa mxin biex jizel ikel. Mbat wara ħammur id-dar, id-dar il-hotel. Ħanurikom naqra xawa. Innannu. Iċċillu. Min idi? YouTube. Ora vera Maltin, le mux ovvjati t-tkelmu ġimskelmu. Inna nejdu Mux ħanġib kolla xu. Naqta. Le tibżax. Hi ho, hi ho. Hi ho, hi ho, hi ho. Hi ho. Tini ġurnata, għedna kif tlajna mill-breakfast, issa ħanħorġu daqt ħammurru la disse u burdolino minna li għajk jismu, ma nafx sejrin sirmijoni u koll l-lum, imma ħnurikom il-veduta mit-tieqa mux li ġifiri xi veduta ta' xi barra minna, imma not bad. Ma nafx xi tarawhom hemm il-muntanji hemmhekk fil-background. Li għalina vera weird naraw il-muntanni, considering li l-Olanda kollim kien ċat. All right. Sandu ħajsir viola. Imma somma tiġini tajba. La, ena. Għax il-lawni Natali. L-ewwel stop ta' supermarket jiena ħanfittex panettone u pandoro. Inti x'għad tixtrina? U jessa naraw dal-lawni. Aħna tħallna supermarket qegħdin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bi Glen. U ħanamlu kif jagħmlu Taljani, fl-ix kun ilma bejn 10.
Fejn n-nannu? Nannu, daħan ix-xilek. Għax n-nannu mal-Inter sewa. Milka bil-gingerbread. Milka bil-gingerbread. Xux. Sibt daw, imma mhumiex plain. Da tat-tiramisu. Lejder tajjeb. Tal-pistaccio illa daġej. First stop. We made it to La Disse. Ara n-nanna u n-nannu kamu mu Halloween. Ara, meta tilkom fl-ewwel video li jena ġejt ispirata minn missieri biex niflokja. Qed jiflokja wkoll. Daw tal-isbib hemm it-tnejn. Lina. Lija naħseb. Lija. Lija. Sorry. Right. Għawak għedin Bardolino. Bardolino jidu. Kan tinbiħ minnu b'lemmejt. Ix iktar kont biħnin? Min kollox? Għannit ħalaħna kena nduħa. Amore, hi. Amore. Anche a pagamento sono tutti quelli scritti là. Ok. Va bene? Ok, grazie. Grazie. Avete bisogno sono qua. Jina sittandu. Alright, ħanamlu wine tasting. Jina Pinot Grigio jirrobni. Biss. Għaris, tuħu da t-sassira kolla. Hemm taħta. Tajjeb, taf. Prosecco le, għawek vita u biss. Xi ħaġa għal-vlog tan-neputija tiegħek. Silent movie. M'intix protagonist. Dil-ġimgħa m'intix protagonist. Inti jibda minn għandu u għed aħmar jien issa wkoll. Da rosé. Dak rosé. Chiaretto Bardolino. Dak għandu dak jien ukoll. Għandu drink Bardolino biku. Għandu il-rosé. Rosé, cheers. Tajjeb da rosé. Laħer wieħed Castellago Bianco. Sa ħammorru iċ-ċentru ta' Bardolino għax earlier fil-vloget li sejrin Bordolino ma' żball. Bardolino.
dassa nimxu biex morru niklu, sibt żewġ ristoranti saru naslu minnhom. Temp, oh my god, kemm konna fortunati bit-temp. Wow! Xi ġmiel. Proset dejjem somma, dejjem postijiet bih ġibna. X'taħseb Geri, toġbok hawn? Għaġbak? Mux jisu s-sġiwi? S-sġiwi sabiħ. Tija bewsa hija. Nejni. Mela mux għamurru di Big Apple mela ma tal-Italja għamurru shopping mall bat għamurru bowling labu xtalemtikom il-lum ma hopefully għamilt montaġ sabiħ narakom il-bowling jew il-shopping mall jew wherever ej telaw l-vlog li jen ejja idilna hello Jena għadni on the hunt, il-Pandora, zaħir. Daw eżat bħal marit. Ara daw, tal-kafe. Daw ara, top, ekk eżat rit. Oh my god, ara, xixtrajt. Għaniftu tal-pistaċċa għandu għom. No, għadu jeklu għadu Għalek, kan tiġi influence bil-mami. Influencer. Dak taraħi jizola għal-kamur. Ejja, hudu, digin. Ritma. Oh my god. Le, laqwa ta' għalli ma tanċu nħabbom dawin da. Nsa jġiblob mjoħra. Għallaħizom straight face. Dejna. Ejja, Charmaine l-ewwel darba li qed tilgħab il-bowling naħseb. Ġieli laħbet, ġieli laħbet. Għana 15 bola. Disaster, sejra. Li minix katawt biex nilab bowling. Oh, tubi vera sint. Di ħazina u kol. Eja bakil. Dani il-reba, jena mord gravi, jena qabel tal-aħħar ġejt. Bonġunis, l-lum, l-anniversarju tijaj u tal-raġel. L-lum, it-tielet ġurnata, jew t-tini, insomma, is-sibt, ħanżu għal-breakfast, u actually l-lum nurikom naqra il-breakfast u xemmu hekk, mhux għax importanti, imma nizilkom miħajx il-biraħ ma fil miħajx waqt il-breakfast. Happy anniversary! Kemm il-bsa sabiħ, zi?
sorry. Insomma dan il-breakfast. Għax maħħaċ. Toast. Il-brioche. U il-cakes. Cereals. U di l-familja. Ħanu rikum naqa barra. Ara, hello. Għasinna najt. Another lovely day. Tlaqna għal Verona hi. Għanaraw il-Romeo u Giulietta. Tlaqna driver. Wassalna drive. At the roundabout, take the second exit to Strada Regionale Padana Superiore. Wasalna Verona. U ħanibdew mixin lejn ċentru. Amarusa. Dei l'Arena. Let's go, please, follow the leader! Right? Same river. Nishtri ritek għal mal-bibta barra. Demi ġofi. Mela. Għallihom in-nies, allura jdhom sorry. Mhux ħaġġibni u nittama. Kejnis message f'nofs video dan. Sorry imma kellna a blast of a holiday u kollox tridu taraw bil-fors. So for days fi 3 kwarti impossible. Għandkom sija u nofs, okay? Jien il-mami ta' Maraja. Thank you. Thank you tal-feature ma. Tad-disclaimer. Għalissa tinfittxu Christmas market u ma nisabx nsibuha ma tinfittxex online it-toroq. Christmas market ġest jiksu Monti. So fittixna jħor suppost semtri oħra u ħammorru lem issa. Hello vlog ta' Daddy. Ara naqa ta' views on views. Ma tafux, Verona, il-forma tagħha forma ta' ennejsa u l-outline tagħha huwa r-river. Cool. Le ma kontx naf. Hello, sarna aktar ħin u ġejna naraw l-logħba tal-Inter, ħabba nannu. Skurja u ieħor. Ninu Ferħan, thank you. Xiex? Kemmu kwid? Dak dejjem ma xej jgħidlek li ħadalabu. Hello, ħankellimkom naqra. Bażikament wara l-ewwel ħabs biċċajna tlaqna minn dak il-bar għax l-Inter tawhom 5 il-Verona u qedna ħajrbu żgur. U tlaqna, ħaqna nisħtuhom issa. Għadna qed infittxu il-markets tal-miliet. Ma nistax nifhmu fejn qegħdin, ħamorru
hopefully fl-aħħar post fejn naħsbu li huma skont Google. Alright, Nannu. Alright. Bonġu, għamilna check-out. Għidlom bonġu ti. Good morning. Buongiorno. Il-bira waqfni vlogja wara Christmas Market għax irrit ingawdi naqra il-fem. Imma, l-lum laħar ġurnata. Għanna l-flight fis-7 ta' filgħaxija. Il-vlog, Nannu. Dinja. Għet nippakjaw il-bagalji. Tanċi sħana, ma tanċi kesħallu, ma tonsi sħana jien. Għanna l-pannettu. Nispera jħallu nintellaw li jizġet. Fej wasalna tour guide, please, għidinna. Borghetto del Muncio, tal-Monċiċċi. Postaw. This is like a medieval village. Medieval village. Għaw pont ver antik. Ejjew. Ħanara, riħti dan kulħadd. Ħanara. Mela, żomm, x'inna mhux Okay. What? Please smile. Hello. Illum hi uffiċjalment 5 snin il-ġurnata. Bħal 5 snin konna din l-ikla il-gargur danino ma' Nannu mal-familja kollha insomma x'kienu għalqu 45 sena. U tiftakar qatt noqgħod nibatlek ir-rittatti tal-ikel, nitkellmu. Toqgħod tiġi tittantani. Le u kien jittantani. U please no, tant kemm kienet marret tajjeb l-ewwel date. Li konna tqajna l-erba' ta' wara. Bħal nar li 4-5 snin, għax kien is-sibt l-ewwel date ukoll. Mbagħad konna rġajna ltqajna l-ġimgħa, ma xabax minni ara. Intom Nanna l-ewwel date tagħkom x'kienet? Ejdulna naqa l-ewwel date tagħkom x'kienet? X'kienet l-ewwel date tagħkom? Fej ħadd imma l-ewwel darba li ħriġtu flimkien? Il-witt tal-history. Fejn jiġi? Fej jiġi imma? Fej jiġi? Asna fej jiġi? Dak il-wit li mor nimxu fej l-għalqa? Le. Ma kien nizzel aktar tal-ħisri. Xibkilla jirrabat minn għalja, ta' sakinna. Kien tuna karuzza. Kem kelkom żmien? Minu jiena kelli 27. 27. La kamu ħelu għaw, jisu tal-fairy tales. Wow. Nara l-papra, panini. Wasalna l-fermata li jmiss. Edin il-mużew tal-Millemilja, li xi mużew tal-karozzi. Disclaimer, jiena ma nafimx fil-karozzi u ma tantx interessani fil-karozzi, imma ħafna nies fil-grupp, nies insomma naħseb xi 3 jew 4 li interessom il-karozzi. So, għalhekk ġejna hawnhekk biex nikkuntentaw il-kulħadd. U jekk forsi hawn xi viewers li jinteressom il-karozzi fejn din Brescia, apparentament hawnhekk jagħmlu xi tellieqa bil-karozzi klassiċi
għalhekk jgħidula mill-Emilja għaliex jagħmlu tellieqa għaw 1000 miles. Tibda minn hawn I guess, għax ovvjament ma naħsibx li hawnhekk twil 1000 miles. Għandi kif nispjega fil-vlog. Xizz! Għana naqa! Sanġera mill-pipi. Oh my god, u xtajjeb! Xsibtom kollek! Biex bit il-reaction taħħu. Rekaw il-toilets! Le, għaw! Mur nar! għaw toqba toilet. Kif ħana toqba marrejt. Ankaw toqba. Ankaw toqba tiftakar darba Franza u l-komarit jgħamil. La inti la xerrit dejtu tibku. Den, taf min jihu gostaw? Il-beds. Il-beds jihu gostaw. Kem nifmu? Kem nifmu? Fiat, ara jien kelli Fiat. Jien ma nafx napprezzhom daw sewwa. Il-kendil li naf jiena Kendall Jenner. U please note li qas il-Kendall Jenner ma nsegwi jiena ġifieri. 50s daw. Dib li mħat iżżewġni den. Jithak da. Botta well received. Xeħsibt allura? Xettejt? Xeħsibt? Ma nafx, insejt. X'insejt? U il-karozzi! Xeħsibt? Ħamorru Bergamo ċitta alta. Wasalna Bergamo ċitta alta. Ġveduti. Il-muntanni, kam li ma nara muntanni. Mill-ħar darba li sifirt. Xed taħseb bakil? Di d-diska ta' t-tixċa l-Mahmoud Daddy. Ejja, sfrulna wahda. Sama nis ħanibda il-vlog, jgħidu l-ombaj, għal-min ħaj jinżel l-ewel. Bye. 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 Inti mux għad inżel issa. Anyways, ħawaslu l-parti mill-gruppo L'Orio Shopping Center. Mbagħad ħaj wassalna Malpensa, għax aħna minn Malpensa ħanitilqu. Da ħajtilqu minn Bergamo. Nibda nagħlaq il-vlog bil-mod. First stop done. Ciao ciao. Bye! Thank you tal-lu għaslatna drive. Tal-paċenzja. Ejwa, l-bottle. Thank you. Bye! Ciao, ciao. Anyways, użanna l-airport aħna, baqalna naqawek, wassalna kmini missiri just in case kunem mit-traffic. Lura l-Bergamo, ġumma telqu minn Bergamo, ħajtilqu ċe. Imħana l-vlogaw, ma nafx kemm ġi twil, nista' nimmaġna kemm ħaniħu xogħol biex neditjaha għax min jaf għandi footage, għandi kursita kemm għandi total footage bħala sigħat. Grazzi ħafna jekk rajtu sawwek speċjalment, imma grazzi anke jekk ġas klikkajt fuq dal-video. Tinsewx tagħmlu like u subscribe ukoll. Traduġejt naqra bil-mod familti, vera ħadna gost. U vera ħad gost li rajtom ovvjament u l-qattajt il-ħin magħhom. Ħanarom bħallum 4 ġimgħat, għax ħaniżel Malta bħallum 4 ġimgħat. Għal-miliet ovvjament, jiena narakom nhar it-tnejn, hopefully jilħaq jitla dal-video qabel nhar it-tnejn, qabel l-ewwel ġurnata ta' Vlogmas. Nispera li ċtati, jiena vera ċtata. Again, xerdu l-kelma u għejdu lil sħabkom jew nies tafu li jħobbu jaraw Vlogmas. Narakom daqt. Grazzi għal darba oħra u l-ġurnata tajba jew lejli tajb skont nitfa' tal-video. Ciao ciao!